Ethan Abela huwa student tat-tieni sena tas-sekondarja u ħasem fil-programm Lifehack li joffri korsijiet b'xejn għal ħiliet essenzjali fil-ħajja. Jiena ħadsem fil-proġett Moneywise, aħna li għamilna tallimna iktar kif inkunu iktar wise bil-flus. Jien qed jerejt u nixtieq li nerġa' nagħmel proġett simili sena d-dieħla għax vera ħadd pjaċir u vera tallimt minn dal-proġett. Ethan huwa fost grupp ta' adolescenti li temmew b'suċċess il-programm Lifehack imtella minn Aġenzija Żgħażagħ. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Kita Zopparditanti ħabbar li dan il-programm se jiġi estis. Qed naraw kif ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna permezz ta' firxa usa ta' taħriġ u programmi dak li ngħidulhom ħiliet tal-ħajja, il-life skills u fost l-oħrajn se nkunu qegħdin nespandu dawn il-courses, dawn il-programmi ta' taħriġ minn 3 skejjel għal 6 skejjel inferxin madwar Malta u Għawdex. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma spjegat li l-għana ħariqu li l-programm Lifehack jinfirex mal-iskejjel medji kollha fil-pajjiż. Komplit tgħid li minkejja li t-tagħlim mhux formali, il-korsijiet offruti huma akkreditati bħala Level 3 Awards mid-Direttorat għall Kwalità u Standards fl-Edukazzjoni. L-idea hi li nkomplu daw il-programmi wara l-ħin tal-iskola biex l-istudenti jkomplu għaddejjin ġo l-iskola stess bi programmi edukattivi non formali oħra differenti minn dak li jkollhom filgħodu waqt il-ħin tal-iskola. Fost il-korsijiet prattiċi li qed jiġu offruti hemm dawk b'tagħlim u pariri dwar l-immaniġġjar tal-finanzi, il-benessri diġitali u l-kreattività.